anki qabel ħalli Merħba dan huwa shooter ta' Sibt u ma għandna lil-Omar hawnhekk u ħanistaqsu daqsxejn affarijiet li għandhom x'jaqsmu mas-Sirja. Li kieku ix-xena politika fis-Sirja, nibda mal-ewwel jiena. Kien isu programm bħal X Factor, bħalissa fis-Sirja, min qed jirbaħ? Bħalissa l-figuri politiċi għadhom qed jissetiljaw, imma nemmen li jerbaħ Ġemil Ħasan li huwa ġurnalist magħruf ħafna li u kuraġġuż u li bħalissa huwa popolari ħafna mas-Sirjani għaliex qed iwassal dak li qed jiġri kuljum fis-Sirja. In-nies il-Maltin kien hemm min jaf, kien hemm min ma jafx ukoll raw ħafna Sirjani jiċċelebraw fit-toroq. Għaliex dak ċelebrazzjoni kbar? Għaliex is-Sirjani qed itomu l-ewwel darba l-libertà. Il-familja Assadi ilha hemm il-71 u llum is-Sirjani jistgħu jgħidu li għandhom ċertu libertajiet bħal libertà tal-espressjoni fil-pajjiż tagħhom. Ovvjament tifhimgħu min ilu il-konflitt kien ilu għad 14-il sena u n-nies f'Malta ilhom 14-il sena u ilhom ma jaraw l-familjari tagħhom. Id-djar mġarfa u mkissra. Ma jafux ħajġri mill-futur tagħhom. Ġifieri daw qed jaraw iċ-ċans li jerġgħu jaraw il-pajjiżhom bħala pajjiż normali. Allura bla ma trid tiċċelebraw tirbaħ. Taħseb illi jista' jkun li l-Sirja jiġi pajjiż demokratiku jew jiġi pajjiż demokratiku. Iva, però l-ewwel is-Sirjani jridu jitalmu jgħixu għad-demokrazija għax daw ilhom il-71 ma jafux jiġifieri demokrazija, ma jafux jiġifieri tipparteċipa fil-ħajja soċjali għaliex inti dejjem għandek ir-reġim repressiv li ma jħallukx titkellem. Allura l-ewwel iridu jitalmu x'in id-demokrazija jridu jinħolqu l-istituzzjonijiet is-salna tad-dritt u s-separazzjoni tal-poter u mbagħad jibdew mixi lejn demokrazija. U x'inhu huma iktar liġijiet li fl-opinjoni tiegħek għandhom isiru mill-ewwel jien naf falafel breaks eżempju? Jien naħseb liġi importanti hija li ma tistax iġġor armi ħalli inti tevita ċertu Faġġaq titkellmu fuq. Eżatt. U naħseb liġi oħra importanti hija li ma jitwaħlux ritratti ta' politiċi bħalma kien qabel mal-karozzi ma kull fejn tkun. Kull fejn tkun tħoss il-President ta' ħares lejk għax nemmen li ma nistgħux neħelsu minn kull ta' personalità u ndaħlu kull ta' personalità oħra. Li jmiss, issa li hemm iktar libertà ta' espressjoni kif qed tgħid inti. Taħseb fuq ix ħajkunu iktar voċifer is-Sirjani? Fuq l-affarijiet bażiċi, mela għandek l-elettriku, għandek is-servizzi, il-fuel, il-petrol, id-diesel, li jitwaqfu s-sanzjonijiet minn fuq il-pajjiż li terġa' tidħol is-sistema bankarja affarijiet li għalina noħdu ovvja ma dawn ma jeżistux. Taqbel min qed jgħid u hemm pajjiżi li jbekkjaw għal biċċa xogħol illi s-Sirjani m'għandhomx jibqgħu jingħataw ażil. Taqbel magħha? Le, ma naqbilx. Għaliex inti s-Sirja da ma tafas wiċċu jiġi pajjiż normali. Jiena nemmen li għalissa għad hemm bżonn support, anzi għandna nemmnu biex insaħħu l-pajjiż, mhux nikkastigaw in-nies li għadhom hawnhekk. L-ewwel irridu naraw il-pajjiż kif ħajġi u mbagħad nitkellmu. Taħseb li s-Sirjani li hawn Malta tista' tniżilha jikkonsidraw morru lura pajjiżhom? Jekk il-pajjiż ikun sigur, għaw min jixtieq imur, però għaw min għandu tfal li twildu għaw, għandhom l-eru għaw, ma tistax daw taqbad qaċċathom mill-eru u terġa' tibgħathom lura. Daw ma jafux pajjiż, għalihom Malta hija pajjiż u ma jafux xejn fuq is-Sirja, ġifieri għaw min jixtieq imur u għaw min jixtieq ikompli bil-ħajja tiegħu Malta normali. Tagħmel inżid biċċa żgħira li l-pajjiż tas-Sirja kien jien nara r-ritratti ta' Damasku hekk kienet xi ħaġa vera sabiħa, ġifieri kważi penitenza li tefhomhom. Imma biex is-Sirja jkollha l-paċi, x'inhuma l-affarijiet? Trid iżżomm il-bot minnhom. Ovvjament terrorizmu u ċertu relazzjonijiet ma' pajjiżi li mhux neċessarjament għandhom l-interessi tas-Sirja l-ewwel. L-attakki li saru mill-Iżrael, kif jaffettwaw ix-xena? Jaffettwaw għaliex inti qed tistidel l-inkwiet. Fi żmien fejn is-Sirja tipprova ssib il-paċi, l-attakki tal-Iżrael kissru l-istituzzjonijiet militari kollha Sirjani sabiex daw id-difiża tagħhom kien biex ma jqabdux f'idej it-tmexxija l-ġdida, però ovvjament jaffettwaw b'mod negattiv, daw approfittaw ruhom u daħlu ħafna l-ġewwa fis-Sirja. Taħseb onestament issa fl-opinjoni tiegħek li dan huwa ċans kbira s-Sirja biex terġa' tiġi lura fuq saqajja? Kemm iddum? U kemm taħseb li ddum? Jien tweled fil-91, ġifieri kien ġajlu 20 sena, missier il-President li kien hawn issa, ġifieri ma nafx Sirja mod ieħor u dik ix-xewqa tiegħi li tinbena Repubblika ġdida u s-Sirja terġa' ssir pajjiż normali. Jien nemmen li hemm bżonn bejn 5 u 10 snin sabiex tibda tiffunzjona b'mod normali. Jiena naħseb
Qbil kbir il-medalja Grazzi. ta' shooter. Grazzi, grazzi. U grazzi tal-li femtinna daqsxejn iktar inti situazzjoni għax forsi xi kultant nitkellmu wkoll minn tikka żgħira nuqqas tarfinju ejja ngħidu wkoll ignoranza. Grazzi. Grazzi ħafna Omar u aħna narawkom. Għada le, Għada le, għada le mill-maratona. Narawkom nhar it-tnejn. Ċaw għalikom.